Il-politika, l-ispjunaġġ u l-ħrejjef. Dawn huma l-ingredjenti li sawru dram għaxek li fit-tmiem il-ġimgħa li ġej se jittella fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista bis-sehem tal-atturi kollha tas-serje Klassi Għalina. L-atturi u l-kru għaddejjin bl-aħħar preparamenti, dana kollu jidher li kulħadd daħal sew fil-karattru, għaliex l-enerġija u ċ-ċajt bejniethom ma jonqosx. L-awtur u direttur Alan Kassar spjega kif il-5 satira li se tittella fil-kwartieri hija kemm xejn differenti mill-ispettaklu ta' qabilha. Ix-show maqsum ukoll fuq żewġ partijiet, għandna l-ewwel parti li hija sketches u stand-up comedy u t-tieni part huwa qatt sħiħ kif imdorrin jaraw il-klassi fuq il-television bħalma jarawha fis-sensiela, ġifieri għandna t-tinjat kollu bbażat fuq il-klassi kif naraw fil-Klassi Għalina. L-istorja ħatkun varjata minn spjunaġġ ta' parsi internazzjonali, hemm xi ħadd ġej jisraq mill-kwartieri u qed insiru nafu x'inhu għaddej minn wara l-kwinti. Il-karattri kollha ta' Klassi Għalina qegħdin hawn. F'din il-produzzjoni satirika l-karattri ta' Klassi Għalina si jagħmluha ta' spjuni u dik id-doża avventuruża bħala karattri tal-ħrejjef li tant konna nħobbu fit-tfulizna ma tonqosx. U fid-dawl li dan l-ispettaklu huwa bbażat fuq serje li l-Maltin tant iħobbu ma stajniex ma nistaqsux lil Kassar dwar l-importanza li l-istorja fuq il-palk tibqa' lejali lejn il-kunċett oriġinali. U dak l-affarijiet li naħdmu aħna fuq it-television ħajbqa' l-istess, mhux qed nafdhom. Ħajbqa' l-istess, ix-show huwa 16+, jiġifieri mhux eżattament kif naraw fuq it-televiżjoni, forsi ħajkun hemm dik il-gap li aħna qed nagħmluh din id-darba bħalma sar is-sena l-oħra għall-udjenza ta' aktar minn 16-il sena. Imma il-karattri kollha ħajbqu fidili lejn dak li huma oriġinarjament designated to do fix-show.